Ġie inawgurat il-proġett ta' triq l-Imġar Fawdex, arterja prinċipali b'tul ta' kilometru u l-inbniet mill-qiegħ bi struttura komplessa minħabba l-art ta' flija li kienet mibnija fuqha. Ix-xogħlijiet f'din it-triq kienu jirrikjedu strutturi speċjalizzati ta' retaining walls kif ukoll sistema ta' piles u kolonni biex it-triq se tinbena fuq bażi stabbli fit-tafal. Dan il-proġett kien jinkludi l-bini mill-ġdid ta' triq, sistemi miżjuda ta' sigurtà fit-triq biex jonqos ir-riskju ta' aċċidenti, il-bini mill-ġdid ta' retaining walls u ħajt tas-sejjieħ u faċilitajiet oħrajn biex is-servizzi neċessarji jgħaddu minn taħt it-triq. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri fakkar li din ma kienx l-unika triq li saret tul dan il-proġett, hekk kif saret ukoll triq Sant'Antnin b'tul ta' 800 metru li mill-Imġar twassal għal junction il-ġdida li nbniet u li taqqat il-Qala, in-Nadur u Għajn Silem u saret ukoll triq iż-żewwieqa b'tul ta' 1.2 kilometri li servit ta' triq alternattiva waqt li kienu qegħdin isiru x-xogħlijiet fi triq l-Imġar. F'dan it-toroq inbidlu s-servizzi kollha tal-ilma u ta' drenaġġ li kienu preżenti u nbnew medet twal ta' service culverts. Inbniet ukoll sistema ġdida ta' stormwater culverts biex tilqa' għal volum tal-ilma tax-xita li jinżel f'Għajn Silem mill-Qala u min-Nadur. Preżentament għaddejjin xogħlijiet fuq żewġ toroq oħra fil-madwar triq 28 ta' April ġewwa il-Qala kif ukoll triq il-Ħamri ġewwa Għajn Silem. Għaldaqstant permezz ta' dan il-proġett kumpless propju qegħdin nagħtu links ġodda mill-Imġar għan-naħa tal-Lvant propju ta' din il-gżira. B'dan il-proġetti kollha propju f'din in-naħa se nkunu għamilna xejn anqas minn 3.5 kilometri ta' rikostruzzjoni mill-ġdid ta' toroq propju hawnhekk. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin se titħabbar aktar rikostruzzjoni ta' toroq importanti biex tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura fil-Gżira Awċija.